Id-diffikultajiet li jinħolqu fl-aħħar xhur bl-istat tat-toroq fil-Mellieha qed iħalli impatt fuq l-aċċess lejn il-Gżira. Joe Muscat, Kap Ezekuttiv tal-Assocjazzjoni Ghawdxija tat-Turizmu, semma li għalkemm it-triq prinċipali bejn ix-Xewkija u r-Rabat Ghawdex infetħet kompletament fil-11 ta' Awwissu li għadda fit-tmiem il-ġimgħa ta' qabel Santa Marija, xorta waħda l-andament kien wieħed negattiv. Qabel il-festa ta' Santa Marija kellna rapporti li l-aċċess lejn Ghawdex kien qiegħed jaffettwa b'mod negattiv ċertu setturi fis-settur turistiku. Iżda jumejn biss wara li nfetħet it-triq prinċipali f'Ghawdex wara li x-xogħol kien ilu għaddej għal dawn l-aħħar xhur, it-tnejn li għadda, ix-xogħol fuq il-bypass ta' Pennello fil-Mellieħa waqaf għal kollox. Transport Malta qalet li l-kuntrattur ħareġ bix-shutdown tas-sajf u għalhekk mhux se jkompli bix-xogħol qabel il-ġimgħa d-dieħla. L-Assocjazzjoni Ghawdxija tat-Turizmu ma taqbilx ma' dan. Ix-xogħlijiet li jibdew għandhom kemm jista' jkun isiru malajr biex mill-inqas noħolqu inkonvenjent lill-pubbliku sija dak lokali kif ukoll dak barrani. Aħna ma nippretendux li jkun hemm shutdowns meta jkunu qegħdin isiru xogħlijiet ta' dan it-tip ta' natura infrastrutturali fl-arterji prinċipali b'mod speċjali li waslu anke għall-Gżira Ghawdxija. Muscat jisħaq illi d-dawmien biex wieħed jasal iċ-ċirkewwa biex jaqsam lejn Ghawdex qed jaqta' qalb il-Maltin u t-turisti milli jersqu lejn din il-gżira. In-naħa tal-Mellieħa għadu joħloq ċertu problemi, ma speċjali għal Maltin u t-turisti li jkunu rridu jilħu lil Ghawdex. Ovvjament ir-raġuni hija li qed ikun hemm dewmien iktar mis-soltu biex wieħed jilħaq iċ-ċirkewwa lura jaqbad il-vapur lura lejn Ghawdex. Dak huwa l-feedback li qed nirċievu mingħand diversi setturi tas-suq turistiku Ghawdxi.